Il-ħanut li nħobb. Hemm ħanut kollu kuluri, immur fih kważi kuljum. Fih ħafna xkafef b'vażetti tal-ħelu. Ħelu tont, żgħir u kbir. Taċ-ċikkulata, toffee fil-karta, wafers u gallettini. Fih xkafef oħra biċ-ċikkulata u l-kejkijiet. Il-mama, il-papa u t-teacher jgħidulna biex ma niklux ħafna ħelu għax ma jagħmlilniex tajjeb. Imma ħaġa tqila li ngħaddu minn ħdejn il-ħanut tal-ħelu u ma nidħlux. Ir-riħa tfuħ tal-ħelu u x-xomma minn barra l-ħanut. Imbagħad jien nobdi u ħelu nixtri ftit biss. L-affarijiet ta' dan il-ħanut ngħidulhom ħelu għax huma ħelwin u jogħġbuna u nieħdu gost nikluhom. Hawn ħafna affarijiet li huma ħelwin, ngħidu kemm huma ħelwin. It-tfal iż-żgħar ħelwin, kelb ħelu u qattus ħelu. Ngħidu wkoll storja ħelwa. U aħna wkoll nistgħu nkunu ħelwin mal-oħrajn. Inkunu ħelwin meta ngħidu grazzi. Meta ngħidu jekk jogħġbok, meta ngħidu skużani. Inkunu ħelwin ukoll meta ma nimbuttawx, ngħidu aħna ma nimbuttawx meta noqogħdu fil-kju. Meta nkunu ħelwin mal-oħrajn, inkunu nixbħu lil Ġesu li kien ħelu ħafna. Mhux biss għax kellu wiċċu ħelu, kif naraw fl-istampi, imma x'kellu qalbu ħelwa. Ma kienx inkorla, la man-nies kattivi u lanqas ma' tfal. Kien ħelu man-nies kollha. Ġesu, jiena wkoll irrid inkun ħelu mal-oħrajn. L-ewwel nett mal-mama, mal-papa u ma' ħuti. Inkun ħelu mal-ħbieb u ma' kull min niltaqa'. Naf li jekk inkun ħelu, kulħadd ikun iridni miegħu. Inkun nixbaħ il-ħelu tal-ħanut li nħobb. Jesus the Lord, be our companion, be our hope. Once I was helpless, sad and confused, darkness surrounded me, courage removed, and then I saw him by my side, carry my burden, open my eyes. In the breaking of the bread, we have known Him. We
not know